L-isfijiet tas-sinodu dejjem saħħu li l-familji insara permezz tal-grazzja mnisla fis-sagrament ta' żwieġ huma l-aġenti prinċipali tal-appostolat tal-familja l-iktar bix-xhieda tal-ferħ li saltan fid-djar tagħhom. Għalhekk huwa ferm importanti li l-insara jgħixu l-Vanġelu tal-familja bħala l-ferħ li jfarraġ il-qlub u l-istil ta' ħajja tagħhom għaliex permezz ta' Kristu aħna ġejna meħlusin mid-dnub, mid-dwejjaq u l-vojt li xi kultant inħossu ġofina. Bħal fil-parabbola tal-gabillott, aħna qed niġu msejħa biex niżżiraw biż-żerriegħa u l-bqija inħallu f'idejn Alla. Illum nixtieq illi insemmu żewġ kapitli oħra nippreżenthom, forsi anke nħajjarkom hekk illi taqrawhom, infittxuhom. Kapitlu 6 u kapitlu 8 ta' dan id-dokument. Huma żewġ kapitli b'mod speċjali kapitlu 8 ftit kontroversjali għaliex jitrattaw l-imġiba issa tal-Knisja man-nies mal-persuni kollha li jgħixu fil-familja u fiż-żwieġ li qegħdin jippreparaw ruħhom li ilhom f'din ir-realtà, inkluż dawk li qegħdin f'sitwazzjonijiet ikkumplikati. U aħna nafu li iktar ma jgħaddi żmien dawn l-aspetti iktar qegħdin jikkumplikaw. Aħna kollha ngħixu familji u nafu kemm il-ħajja saret anke komplikata. Allura anke ir-relazzjoni ta' bejnietna huma komplikati. F'kapitlu 6 il-Papa jagħmel stedina kbira lill-Knisja, speċjalment il-min jaħdem fil-Knisja fil-qasam tal-familja, mhux biss il-qassisin, imma aħna nafu li hawn tant lajċi jgħinu jieħdu sehem f'dan il-misteru sabiħ mal-arajjes, mal-miżżewġin, ma' dawk li sejrin tajjeb u ma' dawk ukoll li forsi għaddejn mumenti ta' kriżi. Il-Papa jistieden biex inħarsu lejn din ir-realtà mhux flajru waqt li attenti għal ħsibijiet tal-Vanġel u għat-tagħlim tal-Knisja, jistedinna biex inħarsu lejn din ir-realtà ta' żwieġ u tal-familja u nittekkiljawa b'mod konkret ħafna u anke b'mod pożittiv ħafna. Allura hekk hu jagħti ħafna guidelines, ħafna punti prattiċi kif sa mill-bidu il-Knisja li aħna l-insara kollha, xi Knisja mhijiex il-Kurja jew il-Vatikan, il-Knisja aħna kollha għandna dover ngħinu lil min pereżempju jixtieq jiżżewweġ. Bliema mod. Minn meta tkun tifel żgħir, minn meta tkun tifla żgħira, inti għandek bżonn min jgħinek biex tara fis-sabiħ però anke liebes tal-żwieġ u tal-familja. Ħalli inti la tidħol b'mod naif għalih u lanqas tgħid lejna dan ma rridux għaliex ma jgħodx għalija. U allura Papa jibda kif ħanakkumpanjaw kemm il-ġenituri, kemm il-Knisja, il-komunità kollha, kif ħanakkumpanjaw mit-tfal bil-mod il-mod għaż-żgħażagħ għall-adolescenti anke l-arajjes. Kif se nippreparaw għal dan is-sagrament sabiħ, x'aħna nisimgħu, x'aħna ngħaddu tgergir biss, l-affarijiet negattivi biss, l-affarijiet sbieħ biss imma mhumiex realisti, jew inkella doża mit-tnejn fejn wieħed ikun kuntent li ħajjidħol għal din il-ħaġa imma wkoll realista jaf li hemm diversi areas li jirkjedu impenn kbir. Imbagħad jagħlaq anke kważi dan iċ-ċiklu kbir meta isemmi b'mod qawwi dawk illi r-realtà ta' żwieġ u l-familja titfarkilhom għal diversi raġunijiet għal darb'oħra mingħajr ma nistgħu ngħaddu ġudizzju huwa qiebes ħafna fuq għall-Papa din biex ma ngħaddux ġudizzju kundanna. Speċjalment kundanna ta' malajr u bla doċċ. Fuq dina joħroġ qiebes ħafna. U anke jidħol hawnhekk fl-erja anke tar-realtà tar-Romol. Li wkoll xi drabi aħna ninsew, però aħna mdawrin b'nies Romol illi tilfu r-raġel il-mara, nies anke illi tilfu l-ulied fil-familja. U ħafna drabi ma nagħtux każ ta' din ir-realtà sensittiva ħafna, fejn hemm uġigħ, fejn hemm weġa', fejn hemm vojt. Wara Papa jistieden il-Knisja tkun sensittiva ħafna. Imbagħad f'kapitlu 8 li huwa l-iktar kontroversjali jidħol fi proċess li mhux faċli ngħidu hawnhekk fil-ftit ħin li għandna, imma fejn jagħmel sejħa kbira lill-Knisja u jgħid nixtieq lill-Knisja kollha, inkluż aħna l-qassisin mod speċjali, tkun sfidata minn dan kapitlu 8. Issib f'kapitlu 8 sfida, issib xi ħaġa li ħatimbutta biex tagħmel xi ħaġa ġdida.
U għek il-Papa jaf illi uħut minna ħajkunu xokkjati anka bil-metodu ġdid li qed joffri. Fejn hu qed jgħid illi għandna nimxu ma' dawk li huma f'sitwazzjoni ikkomplikata, jiġifieri sitwazzjoni mhux bil-fors in line mat-tagħlim tal-Knisja. Dawk li qed jgħixu flimkien mingħajr huma miż-żewġa. Dawk li huma biss miż-żewġin bi żwieġ ċivili. Dawk li daħlu f'tieni relazzjoni wara separazzjoni. Illi forsi snin ilu dawn kienu jisimgħu mill-Knisja jew minn xi membri tal-Knisja kundanna, jew linja dritta, iswed u abjad, ħażin u allura ma tistax. Il-Papa hekk jimxi biex lilna jħeġġeġna ħafna biex nagħmlu 3 passi: akkumpanjament, discerniment u integrazzjoni. Kif aħna wara daw iż-żewġ tappi se nerġgħu nilqgħu lura fostna jew aħna stess nissieħbu ma' dawk illi dejjem isna li huma il-barra jew fil-periferija tal-Knisja. Quddiem Alla naraw tassew kif dik il-persuna tista' tkun magħquda magħha nnifisha mal-passat tagħha, mal-Knisja kollha u ma' Alla nnifsu.